Il-ġurnal kulħadd żvela ritratti li juru kif għal xhur sħaħ sidien ta' jottijiet li jsorġu max-xatt ta' Tinje kienu qed jieħdu d-dawl tal-gvern minn max-xatt b'xejn. Il-ġurnal kulħadd qal li fix-xhur li għaddew kull min sorġa max-xatt magħruf bħala tal-ex MMA Birds ta' Tinje sa tieħu d-dawl u l-ilma tal-gvern minn max-xatt mingħajr ma jħallas għalih. Ir-ritratti li ġew pubblikati juru dan l-abbuż li jista' jkun qed jiswa eluf kbar minħabba nuqqas ta' infurzar xieraq. Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia għamel sensiela ta' mistoqsijiet lill-Ministru Austin Gatt, iżda ma weġibx. Austin Gatt la wieġeb kemm sorġew jottijiet fl-aħħar snin u lanqas jekk jeżistix rendikont li rigwarda l-ħlas għas servizz provdut għad-dawl u l-ilma li sidin tal-jottijiet fil-Marina ta' Tinje matul is-snin 2009 u l-2011. Dan il-fatt jikkonferma nuqqas serju ta' kontabilità u nuqqas ta' għarfien dwar x'kienet jiġri mill-mollijiet li jaqgħu taħt il-ħarsien ta' Transport Malta, qal il-kulħadd. Dr. Farrugia staqsa wkoll kemm twaħħlu modules li jmarkaw kemm jieħdu dawl u ilma sidin tal-jottijiet. Ir-risposta ta' Austin Gatt kienet li sas-sena 2008 kienu twaħħlu 8 modules, iżda fl-istess risposta qal li minħabba nuqqas ta' domanda twaħħal biss module wieħed. Madankollu jidher li sal-lum il-ġurnata lanqas modjul wieħed ma hemm. Dan għall-ġurnal ikompli jikkonferma li kull min qed isorġi qed qabad dirett mad-dawl u l-ilma.